Mamżel? Int! Jina ktibt dan il-manuskritt u għamiltu kol dawk id-disinji. Georges Grenier. Enchanté de vous rencontrer. Din xi ċajta. Ta' skulli mux ċajta. Jina dejjem hawn. U meta jiġi xi ħadd jiftaħ dan il-manuskritt u jqallef fid-disinji, niġi hawnhekk biex nara li ma ssirhom x'sara. Ma inti tista' tibda tqalleb issa u tara x'fihom, ħafna affarijiet interessanti. L-Atlantide, ossija l-famuża gżira ta' Platone u mfakra minn kittieba oħra antiki u moderni, ma tinsabx ħlief u m'għandha titfittex imkien aktar ħlief fil-gżejjer ta' Malta kemm huna Għawdex li tagħha mal-fdal. Saċ arkeoloġiku, fiżiku, filosofiku tal-inġinier arkitett Giorgio Grenier di Vassè, soċi mhux residenti tal-Akkademja Ċeltika ta' Pariġi, dik arkeoloġika tal-Kampidolju ta' Ruma u soċjetajiet oħra xjentifiċi u letterarji tal-Ewropa. Kif ukoll saċ ieħor fuq il-lingwa Feniċi Atlantika li fdalijiet prezzjużi minnha jinstabu biss fil-lingwa Maltija. L-oriġinali awtografatu mitmum f'Malta fis-sena 1854 wara 48 sena ta' studju. Dan hu t-titlu tal-manuskritt xogħol l-inġinier u arkitett Georges Grenier di Vassè li jinsab fil-Librerija Nazzjonali ta' Malta fil-Belt Valletta. Allura, dawn inti ddiżinjajthom mhux hekk? Iva, dak huwa t-tesor tiegħi. Sinta kif kienet fil-bidu Malta. U minħabba fih spiċċajt ukoll l-għamel il-Knisja tal-Mosta. Iva, imma l-Knisja tal-Mosta ngħid jien hija diżin tiegħek naf, imma x'għandha x'taqsam mal-bidu ta' Malta. X'kellek f'rasek? Storja interessanti da sid-domanda tiegħek. Dan huwa l-wirt fil-prattika li ħallejt lil kull Mosti u Malti nebbaħ mit-teorija tiegħi li Malta kienet parti minn Atlantide. Jiena kont ċentriku kemm trid. Imma ħallejt wirt kbir. U kbir fil-veru sens tal-kelma. L-umiltà qatt ma kienet parti minni. Inti taf li l-Knisja tal-Mosta għandha t-tielet l-akbar koppla li hawn fid-dinja. Dik hija l-umiltà tiegħi. Georges Grenier di Vassè imnissel minn razza Franċiża twilet il-Belt Valletta fit-19 ta' Frar 1774. Bin Giambattista u Marija Milli imwilda Markezi. Studja f'Ruma fis-seminarju ta' Frascati għal 7 snin sħaħ u serva għal 18 sena fl-Armata ta' Napoleon fid-Dipartiment tal-Inġenerija Ċivili fejn anke mar miegħu ġewwa l-Eġittu. Meta Napoleon tneħħa mill-poter, Grenier irritorna lura lejn art twelidu nhar l-4 ta' Awwissu 1815. Naf li ħafna nies li kienu jorduni bħala miġnun. U isma' mhux miġnun trid tkun biex tmur tagħmel knisja b'koppla bħal dik li għamilt il-Mosti. U le tajċek. Imma allura ngħid jien din Atlantide fejn kienet? Disinji. Fid-disinji ssiba x'id-disinji jgħidulek kollox. Dan id-diżin ġeografiku juri l-qagħda tal-gżira marqa ta' Atlantide u l-veri kolonni ta' Ercole li minnhom hemm 3 u li sal-lum jinsabu f'xatt il-baħar bejn Tripli u Bengazi. Illum iħawdu moħħ l-istudjużi billi jqisu li qegħdin fl-Istrett ta' Ġibiltà. B'hekk b'Atlantis f'nofs il-Mediterran tal-lum
l-Oċean Atlantiku isir il-Mediterran tal-Punent u mhux l-Oċean barra l-Istrett ta' Ġibilta. Taħwida sħiħa din. Min jista' jgħid fejn fiċ-ċert? Paċenzja mamżell, paċenzja. Kif jgħid Platun, Atlantis kienet twila 3 stadji u isa 2. Il-Gżejjer Maltin kienu fid-delta ta' xmara ta' Atlantis. U din il-parti merqitx mal-kumplament Atlantis minħabba li tinsab fuq pedament sodi li jiffurmaw minn depożiti ta' xmara. L-Afrika ma kienx bħalma nafu għallum. Iżda fejn dak li kien id-Desert Sahara kien baħar maqut ma' dak Mediterran. B'ħafna gżejjer f'nofsu, dawk li llum nafuhom bħala oasi. Skont Gronier, il-port il-kbir u l-port ta' Marsamxett u l-artijiet tal-madwar tagħhom f'Malta tal-lum kienu id-delta ta' waħda mix-xmajjar ta' Atlantis. Kif ikkalkula Gronier meta l-baħar kien għoli aktar mill-lum, il-belt ta' Slima, l-Imsida, it-tlet bliet u l-gżira kienu kollha gżejjer maqtuha minn xulxin. Fuq kollox tajt isem il-gżira minn hemm ġej, mhux minħabba li l-gżira Manwel biss, min jaf. Huwa maħsub li l-invażjoni tal-ilmijiet ġiet bħal sajjetta fil-Nazzi fuq il-Mediterran. Eluf ta' bliet ġew marqa. Inti tiftakar l-kliem ta' xwejħa illi kienet sema dan kollu minn dawk illi ġew qabilha. Verament wirt bil-fom. Inkredibbli. Imma issa aktar fuq id-diżinji. Inkomplu. Pjanta tat-Tempju Atlantiku Kabiriku li jeżisti f'Malta viċin il-baħar qrib ir-raħal tal-Qrendi li bil-lingwa tal-pajjiż jissejjaħ ħaġar-qim. Hawn ninnotaw kif il-kliem ħaġar-qim huwa miktub minn alfabet differenti minn tagħna. Imma jekk wieħed jeżamina ħsew, tinduna li il-kliem miktub mix-xelluk għall-lemin u litri narfu. H-A-G-A-R I-M jew kif kien jinqara dak iż-żmien ħagar-kien. L-ossessjoni tiegħi dwar Atlantide kompli tissaħħaħ meta bdejt nistudja l-sin Atlantiku li jiena perswas li ġie nissel il-sin Malti minnu. L-alfabet Atlantiku Malti ħarġu ħafna alfabetti minn lingwi oħrajn. Per eżempju għandek il-Fenixju, għandek il-Ludi, il-Kaldej, il-Sirjat, l-Etrusk u anki il-Grik. Imma issa nistgħu nkomplu naqra fuq it-tempji? Issa nkomplu fuq it-tempji. U dan hu tempju ieħor tal-istess tip. U ta' min jinnota li jidher iċ-ċint li jdawwar it-tempji. U hawn naraw Tempju Atlantiku Kabiriku f'xatt il-baħar imsejjaħ l-Imnajdra. B'żewġ sinjali ta' Castro u Polluce li għandu daħla magnifika u ġiganteska. Viċin tiegħu ħarsu lejn il-baħar hemm żewġ ħaġriet kbar li jista' jkun li jirrappreżentaw lil Castro u Polluce. Allat protetturi tal-baħar. F'dan id-disin naraw altar u disa statwi ta' 7 allat kabiri, missjuba fit-tempju ta' ħaġar-qim. Dawn kienu meqjusa bħala allat kbar u dik li llum insejħula il-mara l-ħoxna. Sbieħ, veru sbieħ. Biss perit, ma jistax ikun li din l-istorja li Malta hija Atlantide hija frott ta' immaġinazzjoni kemm xejn fertili. Tista' tajtek, taf li hemm min jemmen illi Platun ivvinta din l-istorja biex kun jista' juża bħala parti mit-talim tiegħu tal-filosofija. Dawn huma d-diżinji tat-tempji famużi tagħna kif rom Gronier. Elevazzjoni oħra tat-tempju ta' ħaġar-qim kif kien jidher fl-1840 meta ġie skavat u skopert kompletament. U din pjanta tat-tempju qabel ġie skavat. Elevazzjoni interna tat-tempju wara li ġie skavat magħmula fl-1842. Din pjanta ta' edifiċju Atlantiku fil-gżira ta' Għawdex, imsejjaħ it-Torri tal-Ġganti. F'din naraw żewġ tempji simili ħafna wieħed ikbar mill-ieħor. Hawnhekk naraw ukoll id-diżinji tal-ispiralli. Gronier ħaseb li huma simbolu tal-eternità.
Hawn naraw elevazzjoni tat-torri tal-ġganti, kif gronjera l-ġgantija. Ninnutaw id-daqs tal-bniedem ipparagunat mal-oli, li llum m'għadux hekk. U hawn naraw l-olijiet Fawdex, kif kien rom Gronier. Interessanti naraw olja Fawdex li jimsejħa il-Merżuq jew Merżuq, li llum hemm l-istatwa ta' Kristu fuqha. Olja oħra Fawdex imsejħa il-Ħarraġ, li minħabba fija Għawdex kien jissejjaħ Otrono. Olja oħra Fawdex imsejħa tal-Ħammar jew Ammar u oħrajn. Olja oħra singolari ta' Għawdex viċin ir-Rabat b'nixxijat tal-ilma ġieri nieżel minnhom imsejħa tal-Gelmus. Ġebla bin-numru misterjuż ta' 9 spiralli strambi, maqudin bejnietom bit-toqob li indikaw l-Armata Ċelesti, jew inkella dik tas-sema. Missjuba ma' oġġetti sakri oħra fl-iskavi tat-torri tal-ġganti Fawdex. Hawn insibu diżinni li huma maħsuba li jeżistew fi żmien Atlantide. Għal Gronier hija xhieda li t-tempji ta' Malta huma fdal ta' Atlantis. Ġebla ta' qis kbir bl-ispiralli kabiriċi li nstabet fl-iskavi li saru fit-torri tal-ġiganti fil-gżira ta' Għawdex. U dan edifiċju Atlantiku kważi ċirkolari, eżistenti fil-gżira ta' Għawdex fin-naħa viċin il-baħar imsejjaħ Miġjar Xinjew, imġar ix-Xini, magħmul minn massi enormi. Edifiċju ieħor Atlantiku ċiklopiku rib it-torri tal-ġganti Fawdex imsejjaħ Elejjun, Lejjun, li jixbħu ħafna dawk tan-nuraghi ta' Sardinja. Meta Gronier mal-Eġittu ma' Napoleon ġewwa Dendera, rabajne ħid-żodjaku tat-Tempju tal-Post, li Gronier mill-ewwel ipparagunhom mat-Tempji Atlantiċi ta' Malta. Minħabba li t-teorija tiegħu Gronier wara l-għarqa ta' Atlantis, dawk li salvaw marru u xterdu. Uħud minnhom marru l-Eġittu u bnew iċ-ċiviltà magħrufa hemmhekk. Hawn għandna papiru ieħor il-ġimil tiegħu li Gronier jgħid fuqu. Papiru Atlantiku misjub f'Malta fl-iskavi tal-qabar fir-Rabat tal-Imdina. Dan id-diżinn huwa prova li l-Atlantiċi ippopolaw l-Eġittu u l-Eġizzjani kienu mnisla minnhom. Biss intilef. Baklu tal-isfijiet kattoliċi li juru l-użu tal-ispiral kabiriku li forsi anke fl-ewwel żminijiet tal-Knisja l-Papit kienu jużawh. U forsi dan il-baklu ma kienx xejn fil-litwo sagru li jitkellem fuq xi ċeru. Pjanta tat-Tempju ta' Nettuno f'Atlantis magħmula minn fuq id-deskrizzjoni ta' Platun fi Krizja. U der oħra tat-tempju. U dan it-tempju minn ġewwa. Imma dawn veru ġmiel ta' disinni. Grazzi. Imissa se jkolli mmur. Biss għandek il-manuskritt, għandek il-disinni, kompli għara kemm trid għax hemm ħafna informazzjoni. Sejjer Sur Gronier. Iva se jkolli mmur għax sar il-ħin. Dejjem emmen li Malta kienet parti minn Atlantide. U li minna ħarġet il-kultura tal-Mediterran kollu, bil-Grigi, Afrika Eġizzjana, il-Vant u bnadi oħra. Imma da kollu minn fejn ġej? Immaġinazzjoni jew realtà? Il-verità min jafa. Jiena se nkompli nfittex hawnhekk, forsi insir naf x'inhi l-verità xi darba. Xi darba?